Minkejja l-ħafna kontroversja u minkejja numru kbir ta' esperti, residenti u bdiewa li tkellmu rew tħassib serju dwar il-proġett ta' CentralLink, il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar illum approva l-proġett kif propost mill-Infrastructure Malta. Kienu tlieta li votaw kontra dan l-iżvilupp massiċ minn fejn ir-roundabout ta' Saqqajja sal-offiċini tal-MFSA fosthom id-deputat Martess Portelli li kienet qed tirrappreżenta l-Oppożizzjoni. Wara li spjegaw il-proposti tagħhom Infrastructure Malta fl-imkien uffiċjali ħejja l-Environmental Impact Assessment semmew tħassib tagħhom numru kbir li kienu preżenti. Dan fil-waqt li ħareġ biċ-ċar li konsultazzjoni pubblika ma saritx. Il-konsulent fir-riċerka tal-kanċer, Chris Sherry, qal li kull studju li sar barra minn Malta juri li meta twessa triq jiżdiedu l-karozzi u jiżdied it-trab fl-arja. U kompla li dan l-iżvilupp se jirranġa s-sitwazzjoni fit-toroq Maltin għal 3 snin, però fi żmien 11-il sena s-sitwazzjoni f'pajjiżna tkun qar minn dik li għandna bħalissa. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus semma proposti alternattivi li l-Gvern seta' jieħu għal konsiderazzjoni minflok jintefqu 55 miljun minn flus il-poplu u jittieħed riskju li fl-aħħar mill-aħħar xorta se jwassal għal bottlenecks fit-toroq. U staqsa jekk dan hux fil-fan żvilupp tas CentralLink jew Attart bypass. Id-deputat Simon Busuttil tkellem f'isem residenti ta' Attart fejn qal kif is-CentralLink mhux se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies b'aċċenn għal dawk l-1200 ruħ li se jiġu affettwati direttament b'dak li jsejjaħ Central Strip għal residenti ta' Attart għaliex ser ikun qed jitfa' ammont kbir ta' karozzi quddiem il-bieb tad-dar tagħhom. Il-messaġġ ewlieni ta' Simon Busuttil kien wieħed: aktar toroq ifissru aktar karozzi, aktar tniġġis. Tkellem ukoll Steve Zammitlupi li forma parti mill-Bicycle Advocacy Group, BAG, fejn saħaq fuq il-fatt li bicycle lane ma jistax jibda minn nofs ta' triq iżda għandu jkun wieħed li waslek minn post tal-ieħor mingħajr ma wieħed jipperikola ħajtu. U ta' ħarsan il-karreġjati kollha li se jkunu parti mis-CentralLink fejn fosthom semma kif uħud iġibuk kontra l-kurrent tal-karozzi, oħrajn ġolħajt. Il-BAG qalu li tkellmu ma' Infrastructure Malta qalulhom xi jridu iżda ġew injorati. Anke jekk dawk li jużaw rota bħala mezz ta' trasport huma verament is-soluzzjoni għat-traffiku ta' pajjiżna. Michael Briguglio staqsa kif inhu possibbli li ma kien hemm l-ebda alternattiva oħra u tefa' dubju dwar kif saru s-surveys u s-sampling li l-Infrastructure Malta qalu li l-pubbliku ġenerali kien favur. Għalkemm għal bosta drabi Infrastructure Malta qalet li tkellmet mal-bdiewa, ħafna bdiewa li kienu preżenti semmaw leħinhom u aċċertaw li din il-konsultazzjoni qatt ma saret. Il-bdiewa qalu li CentralLink se toqtlilhom lejxin tagħhom filwaqt li semmaw il-fatt li fiċ-ċifri tas-siġar li l-Gvern qal li se jħawwel wara li jaqla qatt ma semma il-mijiet ta' siġar tal-frott li dawn il-bdiewa għandhom fl-għeliqi tagħhom. Daħħal it-tifel l-iskarniġ inħabbatlek il-bieb fil-frat tas-xjenza tiegħek. Opponew dan il-proġett ukoll bosta kunsilliera u l-Moviment Graffiti. Preżenti fost il-pubbliku kien hemm numru kbir ta' ħaddiema li jiffurmaw parti mill-Ministeru ta' Ian Borch li qattaw il-ġurnata tax-xogħol tagħhom iċabċbu kull meta tingħata tweġiba mill-Infrastructure Malta lil dawk li bdew jopponu.